tal-Year 7 tas-7 sena tal-bniet ħanibdew talba fl-isem tal-Missier tal-Eben tal-Ispiritu Santu Amen. Ringrazzjawk mulej ta' dak kollu li qiegħed tagħmel magħna, nitolbuk il-qawwa u d-den fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kompli birek il-qalb tagħna, kompli ħarisna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif issemek ta' fl-art, ħobsna ta' kuljum agħtina llum, affirna d-dubitna, ma naffir minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Fl-isem tal-Missier, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu Amen. Ekk issa ser qabel ma nibdew din ir-reġistrazzjoni tal-għażla tal-iskejjel għal 7 sena ser ikollna polza ċkejkna li ser tispjegalna biex imbagħad minn hemmhekk inkomplu l-proċess. Bonġur nilqawkom għal din it-trasmissjoni mela kif spjega Father David ħanibdew polza żgħira tal-Kinder to Girls fil-polza tal-parċipazzjoni ma rparteċipax fil-ġurnata oriġinali tagħha. Allura ħajnamlu polza żgħira għalija fej ħatkun imqasma bil-100 tens u l-units. Kellna meta morna għal-reġistrazzjoni kellna 490 l-applikant għalhekk di l-istudenta li ma pparteċipatx ħajkollna illum bħala numru 491. Ġifieri bħala hundreds ħajkollna minn 0 sa 4. Issa skont xitla fil-hundreds mbagħad għandna tens li jkunu minn 0 sa 9 u skont xitla mit-tens u mbagħad nimxu għall-units li units massimu li ħajkollna il-0 u l-1. Bħala ranking l-istudenta biex tipparteċipa fit-tieni polza, fil-polza tal-għażla tittiġi bejn ir-rank 1 jew il-166. Hemmhekk kun tista' tipparteċipa fil-polza tal-għażla. Issa ħanibdew indaħlu il-hundreds flunna. Fejn hemmhekk se jkollha issa hemmhekk daħħalna mill Zero. Mela l-ewwel wieħed huwa 0, issa dawn ħantellawhom biex nindunaw li hemm completion. Numru 2 li m'għandniex bżonnu għal din il-polza, numru 4 li m'għandniex bżonnu għal din il-polza. Numru 3 m'għandniex ħtiġa tiegħu. U numru 1 li m'għandniex ħtiġa tiegħu. Mela allura 0 u sa naraw. Issa tens ħanitfgħu minn 0 Ħanitfgħu minn 0 sa 9. Tnejn, number 2, ġifieri ħajkun 20 xi ħaġa. Issa dawn ħantellawhom biex nindunaw li m'għandniex dawn il-ħtieġa ta' numri 5 dan huwa ħabba completion. Ħabba biex naraw li n-numri kollha intefgħu u allura intom għas-sodisfazzjon tagħkom. Numru 7 li m'għandniex ħtieġa tiegħu. Il-numru 4 li wkoll m'għandniex ħtieġa tiegħu f'dan il-każ.
In-numru 6 wkoll li m'għandniex tiġa tiegħu f'din is-sitwazzjoni. In-numru 0 li kon m'għandniex tiġa tiegħu. In-numru 8 wkoll li m'għandniex tiġa tiegħu f'dan din is-sitwazzjoni. In-numru 1 wkoll li m'għandniex tiġa tiegħu. In-numru 3 li wkoll m'għandniex tiġa tiegħu f'din is-sitwazzjoni. In-numru 9 u hekk għandna il-completion ta' dak il-100, it-tens issa ħalli immorru għall-aħħar set. Nerġgħu ndawru. Biex issa dan in-numru ħajkun 20, naraw għax hekk ġi 0, 2, allura 20, 21. Mela allura l-istudenta ser tkun fil-post 21. Dawn li ser ntellaw huma biex mħabba completion number 4, numru 4. Number 6. M'għandniex ħtiġa tagħhom. Number 2 li wkoll m'għandniex ħtiġa tiegħu. Number 9 li m'għandniex ħtiġa tiegħu. Il-numru 8 li wkoll f'din is-sitwazzjoni m'għandniex ħtiġa tiegħu, imma din nagħmluhom biex intom tkunu tafu li n-numri kollha intefgħu. Il-numru 3 lanqas dan il-każ. Il-numru 0 f'dan il-każ lanqas m'għandna ħtiġa tiegħu. U n-numru 5 wkoll m'għandniex ħtiġa tiegħu. U l-aħħar numru. Il-numru 7 li wkoll m'għandniex ħtiġa tiegħu. Għalhekk b'din il-polza huwa 0, 2, 1, allura in-number 21. Grazzi Father David, mela l-applikanta li ma parteċipax fil-polza ta' parċipazzjoni, il-numru ta' ranking tagħha huwa 021, numru 21, issa hekk ukoll hija Nina Gijom Mifsud, l-applikazzjoni number hija 1251, fejn issa peress li ġiet bejn ir-rank 1 u 166 se tipparteċipa fit-tieni polza tal-għażla tal-Kinder 2 Girls. Grazzi, mela dik kienet polza żgħira biex Nina Gijo jkollha r-ranking tagħha u hekk nistgħu nimxu nibdew bil-reġistrazzjoni ta' l-ewwel sena sekondarja bniet. Grazzi. Hekk sakemm nissettjaw biex il-kollegi jkunu jistgħu jibdew jirċievu it-telefonati. Importanti jekk li ngħidulkom li meta mbagħad ser tgħaddu fl-istudio intom ser tkunu live. U allura dak li ma tridux li jingħad live m'għandux għalfejn wieħed jgħidu. Dak li jingħad live huwa deċiżjoni finali, ġifieri l-iskola li inti ser tagħżel live hija deċiżjoni finali. Importanti li wieħed tkun koerenti, ġifieri bejn dak li inti qed lir-reġija sakemm tiġi hawnhekk fuq fl-istudju.
U ħaġa dejjem importanti li namlu inniżlu is-set tal-apparat li forse qegħdin nużaw jew mobile, jew inkella computer, jew x'imkien ieħor fejn qegħdin tarawh, jew tablet jew xi ħaġa għax inkella jkun hemm l-interferenza. Għaliex intom ħad tkunu qegħdin tisimgħu mod u bħalma hija l-prassi jkun hemm dawk il-ftit sekondi delay bħal kull sitwazzjoni anke fuq it-televiżjoni, eċċetera. Allura hekk issa ser nistennew l-reġija u ħanibdew għallew. U ħanibdew mela hekk illum għandna dawn il-5 skejjel tal-bniet għall-ewwel sena sekondarja, Year 7, Form 1 biex niftehmu. Mela Our Lady Immaculate hemm 16, Sacred Heart College 18, St. Francis Lima 2, St. Aloysius 14, St. Albert 9. Hekk issa l-ewwel sinjuri ser jgħidulna wkoll għal Valentina. L-odwa tajba, sinjuri, x'tażlu għal Valentina? St. Aloysius, please. Grazzi, sinjura. St. Aloysius. Okay, Grazzi. thank you. Ġurnata tajba. Issa għaddu għattini sinjuri Grek li ser jgħidulna għal min ser jażlu li ma skola ser jażlu għat-tifla tagħhom. Għal min ser jażlu u hekk sakemm nistennew biex ħalli nistennew naraw is-sinjuri Grek. L-odwa tajba, sinjura Grek. Hi, bonjour. Baqal min li ma skola se tażel tifla Ember. Sacred Heart. Grazzi u l-ġurnata tajba. Ilek ukoll. Grazzi. Mela Sacred Heart. Hekk kif qed tintaraw malli jkun hemm in-numru jonqos fuq in-naħa tal-lemin u fejn it-tifla ikun hemm il-logo tal-iskola. Firx kull skola għandha logo. Ekku issa ser jedduna għal familja Vella. L-odwa tajba. L-odwa tajba. Għalli ma skola ser tażlu. St. Aloysius Birkirkara. Grazzi, sinjura. Il-ġurnata tajba. Lilek ukoll, thank you. Bye. Mela St. Aloysius. Naddu wara għal Sinjuri Krixti. Ekk sa jaddu u kollek Sinjuri Krixti. L-odwa tajba. Hello, bonjour. L-min għal-maskola ser tażlu għal-Amy, please. St. Aloysius, please. Grazzi u l-ġurnata tajba. Good day. Thank you. Thank you. Ħanaddu ġifieri proċess se jkun dan. Naddu
ħalli għaddunna għal-Sinjuri Vella. Bonġu, Sinjura. Hello. Bonġu, l-odwa tajba tista' tgħidilna li ma skola ser tażlu. Our Lady Immaculate, please. Our Lady Immaculate, grazzi u l-ġurnata tajba. Thank you. Grazzi. Good day, thank you. U dik hija. Mela ser naddu għas-Sinjuri Fenek Munro. L-odwa tajba, Sinjura. Hello, Xazla ser tagħmel. Sana Luigi. Sana Luigi, St. Aloysius għal-Kate. Grazzi, Iva, grazzi u l-ġurnata tajba, grazzi. Thank you, thank you. Issa ser nażlu għal-Katrina. U ħanaddu għal Bonġu Sinjura Mikallef, li ma skola ser tażel għal-Katrina. Bonjour, Sacred Heart, please. Grazzi Sacred Heart għal-Katrina il-ġurnata tajba. Lilek ukoll, thank you. Bye-bye. Issa ser naddu għal Giordano Enriquez, familja Giordano Enriquez, għal Ena. U ser naraw xi tgħidilna il-familja l-odwa tajba, familja Giordano Enriquez, għal min ser Bonjour. ħannizlu ftit Sacred Heart College, please. Grazzi Alena, grazzi ġurnata tajba. Thank you, ġurnata tajba. Bye bye. Grazzi Alena. Ħajkun jista' jivverifikhom in-notar. Mela ħalli immorru għall-Sinjura Xwireb li ma skola ser tażel għall-Kendra jekk jogħġbok. St. Francis, taslima. Grazzi Sinjura St. Francis Thank you. taslima l-ġurnata Bye-bye. tajba. Għall-Kendra issa ħanaddu għall Piper. Skuża ruħi bil-qoddim jekk xi isem inkun qed naqrah jew nippronunzjah ħażin. Bonġu Sinjura Croft, Bonjour. għal min li ma skola ser tażel għal-tifla Piper, jekk jogħġbok. St. Aloysius, please. Grazzi St. Aloysius għal-Piper. Grazzi, il-ġurnata tajba. Naddu għal-familja Bozuttil, għal-Lien. Sinjuri Bozuttil, bonġu. Bonġu. Xazla ser tamlu għal-lien, jekk joġobkom. St. Aloysius Birkirkara, kjoġbok. Mela le, grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi. Grazzi ħafna, grazzi, bye. Ek ser naddu għal-familja Kassar. Bonġu Sinjuri Kassar, xini l-għazla ta'kom għal Valentina. St. Aloysius. St. Aloysius
għal Valentina, grazzi u l-ġurnata Grazzi. it-tajba. Ħanaddu għas-Sinjuri Kuxkiri Bartolo. Biex naraw is-Sinjuri ser jażlu għal Ema. Sinjura Kuxkiri Bartolo ser tażel għal Ema. No choice. No choice. Ok, għal Ema, grazzi ħafna u l-ġurnata tajba. Lilkom ukoll. Grazzi. Ser issa naddu għal familja Xiberras, għal Emily. Good morning. Good morning. What is your choice of the school for Emily, please? St. Aloysius. St. Aloysius. Thank you very much and have a nice day. Thank you. And is she registered or we're going to wait for confirmation? We will call you back. It's registered. Thank you. Thank you. Okay, thank you very much. Bye-bye. Bye-bye. Have a nice day. Ek naddu issa għal familja Gafa. Bonġu, Sinjuri Gafa, xazla ser tamlu għal Mikela jekk iġobkom. Bonġu, Sacred Heart. Sacred Heart għal Mikela, grazzi u il-ġurnata it-tajba. Thank you, għantu ħallilkom. Bye-bye. Għanaddu issa għal Sinjuri Cardona. Kedin nistennew ir-reġija jippruvaw jaqbdu lill-familja Cardona. Bonġu, Sinjuri Cardona, xazla ser tamlu għal Ela jekk iġobkom. St. Aloysius, please. St. Aloysius, grazzi u l-ġurnata Thank you, it-tajba. thank you. Grazzi. Se naddu għas-Sinjuri Friġġieri ċantar. Lodwa tajba, Sinjura Friġġieri, skużani, Friġġieri ċantar. Lodwa tajba. Our Our Lady Immaculate. Għal-Eliseja, grazzi u l-ġurnata tajba. Tantiħor, thank you. Bye-bye.
Naddu għal Tijana. Bonġu, Sinjura Kalleja, x'għażla ser tagħmel Bonġu. għal Tijana jekk jogħġbok? St. Aloysius. St. Aloysius għal Tijana, grazzi u l-ġurnata tajba. Tanti. Mela ħalli naraw is-Sinjuri. Bonġu, Sinjuri Bonġu. Farrugia, bonġu Sinjura, tista' tgħidli jekk jogħġbok għal Amy, Sacred Heart, please. Sacred Heart għal Amy, grazzi u l-ġurnata Thank you, tajba. Wincy. Ħaj verifika n-notar, karta oħra, għalli sakemm ngħaddu għand il-familja Morello. Bonġu, Signora Morello, x'għażla ser tagħmlu għal Sofija jekk jogħġobkom. Bonġu, għazinna Sacred Heart. Grazzi u il-ġurnata it-tajba. Thank you, lilkom Grazzi. ukoll. Grazzi. Ek sanaddu għal-familja Bozuttil. Bonġu, Signora Bonġu. Bozuttil, l-għażla ta' Alliza jekk jogħġbok. No school, ta' please. No School, grazzi u l-ġurnata it-tajba. Grazzi li l-ek ukoll. Naddu għal-familja Bsajla. Bonġu, Sinjura Bsajla, l-għażla tagħkom għal Martina jekk jogħġbok. Bonġu, Sacred Heart, please. Grazzi Sacred Heart għal Martina, grazzi ħafna. Thank you, good day. Good day. Għanaddu għal-familja Kurmi. Bonġu, Sinjura Kurmi, l-għażla Hello, bonġu. għal-Chloe jekk jogħġbok. Sacred Heart, please. Sacred Heart għal Chloe, grazzi u il-ġurnata tajba. Thank you. Nistennew biex għal-familja Gallia. Ekku fuq il-grafika naraw kemm fadal postijiet ta' kull skola. Bonġu Sinjura Gallia, Bonġu. l-għażla ta' għal-ġejt jekk jogħġbok.
Sacred Heart, please. Grazzi Sacred Heart tal-ġiet u Grazzi, l-ġurnata inti. tajba. Bye. Naddu għal-familja Wells. Bonġu, Sinjuri Wells, x'għażla ser tagħmlu għal Milona. St. Albert, please, il-belt. St. Albert għal Milona, grazzi ħafna u l-ġurnata it-tajba. Tant ieħor, thank you. Grazzi. Good morning, Miss McNally. Your choice Good morning. for Isabella Sofia, please. St. Francis. St. Francis Lima. Lima for Isabella Sofia. Thank you very much. Good day. Thank you. Bye. Bye. U hekk ifisser li b'din it-telefonata St. Francis issa hija magħluqa u kif taraw fuq il-grafika dejn St. Francis Lima hemm in-numru 0, jiġifieri għaliex m'hemmx iktar post f'St. Francis ta' Slima. Bonġu Sinjura Gawċi, l-għażla tiegħek l-għażla tagħkom għal Selin jekk jogħġbok. Bonġu, nixtieq St. Aloysius, please. St. Aloysius għal Selin, grazzi u il-ġurnata tajba. Ser nkunu qegħdin tal-waqt nitkellmu mal-familja Bonello Cole. Bonġu Sinjura Bonello Cole, l-għażla tagħkom għal Sophie Karena jekk jogħġbok. St. Aloysius, please. Grazzi u il-ġurnata it-tajba. Grazzi. L-Coco, thank you. Jekk tkunu tistgħu jekk jogħġobkom dejjem niżlu il-volum ta' fejn tkunu qegħdin taraw, l-apparat li taraw għaliex jaffettwa it-trasmissjoni. Bonġu Sinjuri, l-għażla tagħkom għal Amy Buttigieg Bentley. St. Aloysius, jekk jogħġbok. St. Aloysius, grazzi ser, il-ġurnata tajba. Lilkom ukoll, grazzi ħafna. Bonġu Sinjuri Azzopardi, l-għażla tagħkom għal Eliza jekk jogħġobkom. Bonġu, Sacred Heart, jekk jogħġbok. Sacred Heart għal Eliza, grazzi u l-ġurnata tajba. Tant ieħor, grazzi. Jekk nivverifikaw set ieħor ta' karti.
Bonġu, Sinjura Ġelanze, l-għażla tagħkom għal Chloe, jekk jogħġobkom. Bonjour. Saint Aloysius, please. Saint Aloysius għal Chloe, grazzi u Thank you. il-ġurnata it-tajba. Lilek ukoll. U b'din it-telefonata nindunaw li wkoll Saint Aloysius kif naraw fil-grafika 0 ġifiri ma fadalx postijiet għal Saint Aloysius. Ġifiri issa la Saint Francis u lanqas Saint Aloysius ma tfadal postijiet biex wieħed jista' jażel, irid jażel minn tliet skejjel oħra li qegħdin qudiemna li fadallhom diversi postijiet. Good morning, Miss Psaila. Hi, good morning. Good morning. Your choice for Mila, please. Our Lady Immaculate, please. Our Lady Immaculate for Mila. Thank you very much and Thank have you, a nice day. bye-bye. Bye-bye. Bonġu, Sinjura Gallia, l-għażla tagħkom għal Emma u nserta wkoll għal Lara peress li huma twins. Yes, no choice, please. I will opt for waiting list. Thank you. Okay, grazzi, Sinjura Thank Gallia. you. Grazzi. Thanks. Bye-bye. Mela mek no choice. Naraw il-familja. Nistennew sakemm is-Sinjura Ġusti Magro tgħidilna l-għażla tagħha. Bonġu, Sinjura Ġusti Magro, l-għażla għal Perli jekk jogħġbok. Saint Albert. Saint Albert għal Perl, grazzi u il-ġurnata it-tajba. Grazzi. Grazzi. Naddu għal familja Magro għal Aurora. Bonġu, Sinjura Magro, tajdina l-għażla tagħkom għal Aurora jekk jogħġbok. Bonjour. Maħna zinna Sacred Heart, please. Sacred Heart tal-Aurora, grazzi u il-ġurnata Grazzi. it-tajba. Lilek ukoll. Thank you. Bonġu, Sinjura Granata, l-għażla tagħkom Bonġu. għal Rebecca jekk jogħġbok.
Sacred Heart, please. Sacred Heart għal Rebecca, grazzi u il-ġurnata tajba. Good day. Naraw l-għażla għal Varvara. Nistennew il-familja. Bonġu, Sinjuri Kirilova, l-għażla tagħkom għal Varvara jekk jogħġobkom. Sacred Heart, please. Sacred Heart għal Varvara, grazzi u il-ġurnata tajba. Thank you. Naraw għal-familja Sant. Bonġu, Sinjura Sant, l-għażla tagħkom Bonġu. jekk jogħġobkom għal Teja. Sacred Heart, please. Sacred Heart għal Teja, grazzi u Grazzi. il-ġurnata tajba. Lilek ukoll, bye bye. Bonġu, Sinjura Kurmi, l-għażla Bonġu. tagħkom għal Ġulja jekk jogħġobkom. Għażilna l-iskola Our Lady Immaculate. Our Lady Immaculate għal Ġulja, grazzi u l-ġurnata tajba. Lilkom ukoll, grazzi. Bonġu, Sinjura Azzopardi, l-għażla tagħkom għal Scarlett jekk jogħġobkom. Bonġu, Our Lady Immaculate, please. Our Lady Immaculate għal Scarlett, grazzi u il-ġurnata tajba. Tanti ħor lilkom. Naddu għal
għal-familja Saliba. Bonġu, Sinjura Saliba. Tajtinna l-għażla tagħkom għal Ela Federica jekk jogħġbok. Sacred Heart College, please. Sacred Heart College għal Ela, grazzi u il-ġurnata tajba. Thank you, lilek ukoll. Issa il-notar ser jivverifika u jiċċekkja l-affarijiet. U issa ser ngħaddu għal-rank 42 u ngħaddu għal-familja Buttigieg. Bonġu, Sinjura Buttigieg, l-għażla tagħkom għal Kaja, jekk jogħġobkom. Bonġu, Sacred Heart jekk jogħġbok. Sacred Heart għal Kaja, grazzi u il-ġurnata tajba. Thank you. Nistennew. Bonġu, Sinjura Said, l-għażla tagħkom għal Chloe, jekk jogħġobkom. Bonġu, Sacred Heart, please. Sacred Heart għal Chloe, grazzi u il-ġurnata tajba. Good morning, Miss Spiteri. Your choice Hello, for good morning. for Lexi Jane, please. Yes, Our Lady Immaculate, please. Our Lady Immaculate for Lexi Jane. Thank you and have a nice day. Okay, thank you. Good day. Bye-bye. Bonġu, Signora Muscat, l-għażla tagħkom għal Fej. No choice jekk jogħġbok. No choice għal Fej, grazzi u il-ġurnata tajba. Il-ġurnata tajba lilkom ukoll. Mela, nażlu Miss Mikallef, il-familja Mikallef. Bonġu, Sinjuri Mikallef, l-għażla tagħkom għal Martina. Bonġu, Sacred Heart, please. Sacred Heart għal Martina, grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi. Mela hekk ifisser ukoll li skola oħra inalqet, Sacred Heart College, kif taraw ukoll fuq il-grafika hemm numru 0 ħdej, firri St. Francis, St. Aloysius u Sacred Heart College maċċem postijiet available issa bejn u għet jista' jagħżel fil-postijiet li fadal Our Lady Immaculate u wkoll St. Albert. Bonġu, Signori Hello, bonġu. Felice, Iva, xtazlu mia Greg Felice. għal-mija jekk joġbok. Iva, Olis.
Our Lady Immaculate, ux veru, Olis. Iva. Grazzi u Thank you, sir. l-ġurnata tajba. Grazzi, bye bye. Ciao, ciao, ciao. Mela, Olis, Our Lady Immaculate, għal 100. Sakemm hekk ir-reġija tkun tista' iċċempel lill-familja ta' Michela biex jgħidulna l-għażla tagħhom għal Michela. Bonġu, Signora Barun, Bonġu. l-għażla għal Michela jekk jogħġobkom. No choice. Grazzi, no choice għal Michela u l-ġurnata tajba. Grazzi likum, thank you. Bonġu, Signora Zoppardi, l-għażla tagħkom għal Marta. Mela, jiena no choice. No choice, grazzi għal Marta l-ġurnata tajba. Tanti grazzi. Bonġu, Sinjuri Paċ, l-għażla tagħkom għal Robin jekk iġobkom. No choice. No choice, grazzi u l-ġurnata tajba. Thank you very much. Bye, good day, ciao, ciao. Naddu issa għal familja Mifsud. Bonġu, Sinjuri Mifsud, l-għażla tagħkom għal Bonġu. Our Lady Immaculate. Our Lady Alana, grazzi u l-ġurnata tajba.
Bonġu Sinjuri, Kalleja, mill-għażla tagħkom għal pezzi. Bonġu, Our Lady of Immaculate. Our Lady Immaculate għal pezzi, grazzi u l-ġurnata tajba. Tanti ħollikom il-kodi, thank you. Bonġu, Signori Bonici, Bonġu. l-għażla tagħkom għal Ġulja jekk iġobkom. Our Lady Immaculate. Our Lady Immaculate għal Ġulja, grazzi u l-ġurnata tajba. Lilek ukoll. Kien notar jivverifika dan is-sett. Bonġu, Sinjuri, l-għażla tagħkom għal Ġulja jekk iġobkom. Bonġu, nażlu Our Lady Immaculate. jekk Our jogħġbok. Lady għal Ġulja, grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi lilkom ukoll. Bonġu, Sinjuri Kutajjar, l-għażla tagħkom għal Anastasia. Bonġu, Our Lady Immaculate, please. Our Lady Immaculate għal Anastasia, grazzi u l-ġurnata tajba. Tanti ħor, thank you. Bonġu, Sinjuri Kutajjar, l-għażla tagħkom għal Bonġu. Maria. St. Albert, please. St. Albert għal Maria, grazzi u l-ġurnata tajba. Thank you. Bonġu, Sinjuri Portelli, l-għażla tagħkom għal Joy. Hi, bonġu, no choice, please. No choice għal Joy, grazzi u l-ġurnata Thank tajba. you. Lilkom ukoll, thank you. Bonġu, Sinjuri Kakija, mill-għażla tagħkom għal Larissa May jekk iġobkom. Bonġu, Our Lady Immaculate, jekk jogħġbok. Our Lady Immaculate, grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi. U dak huwa l-aħħar set li qegħdin nivverifikaw u hekk niġu fit-tmiem ta' din it-trasmissjoni fejn tellajna fejn anzi ċempilna biex ikun hemm reġistrazzjoni għall iskejjel
l-iskola fil-7 sena bniet. Grazzi u il-komplament tal-ġurnata tajba. God bless.